Fl-1925 il-Poeta Nazzjonali ta' Malta Duncan Msajla applika l-passaport biex ikun jista' jmur għall-btala fl-Italja, l-Iżvizzera u Franza. U 10 snin qabel l-arkeologu u t-tabib Sir Temi Zammit applika l-passaport biex imur l-Ingilterra. Din l-informazzjoni dwar dawn iż-żewġ personaġġi ewlenin fl-istorja ta' pajjiżna tinsab miġbura ma' eluf ta' applikazzjonijiet oħrajn għal passaporti fl-Arkivju Nazzjonali ta' Santu Spiritu fir-Rabat, dokumenti li nstabu mitluqin għar-rimi 25 sena ilu fil-Forti Sant'Irmu. Il-Koordinatur tas-Servizzi Pubbliċi fl-Arkivju Nazzjonali, Melvin Caruana, qal li dawn l-applikazzjoni timorru lura iktar minn 200 sena. Nstabu fi stat kritiku ħafna li kienu Sant'Irmu fil-fatt. Grazzi għall-istaff tal-Arkivju Nazzjonali li ndunaw bihom, ġabhom hawnhekk, kien hemm xi wħud minnhom li kellhom bżonn ta' xi restawr. Fl-arkivji hemm miżmuma l-ewwel applikazzjonijiet uffiċjali li jmorru lura għas-sena 1815, sentejn wara li faqqet il-pesta. Dak iż-żmien kull m'għandek inti ġast isem tal-klijent, tal-passiġġier li ħajsifer jew tal-persuna li tixtieq issifer għax hawnhekk ninsewx huma applikazzjonijiet mhumiex il-passaporti. Allura inti hemmhekk dak iż-żmien tal-1815 għandek l-isem u qed jiddikjara l-persuna li huwa m'għandux problemi ta' saħħa. Fil-fatt kienu jgħidulhom bill of health dak iż-żmien. 100 sena wara bdew jinkludu wkoll dettalji bħal post tax-xogħol, id-dera tal-persuna u r-raġuni għas-safra. Ħaddiem, laborer, ħajmur ħafna drabi fit-tex xogħol barra minn Malta, ma ninsewx, 1920s kien hawn kriżi ta' xogħlijiet hawn Malta, ħafna nies emigraw mhux 1920s biss anke iktar tard imbagħad. U naraw dawn il-waves literalment ta' nies qed jemigraw fejn qed imorru. 1920s pereżempju hemm ħafna Tunezija. Madankollu jispikkaw ir-ritratti ta' misserijietna u ommijietna, ritratti uniċi iswed fuq l-abjad li jgħidu ħafna stejjer dwar il-familji u l-persuni li kienu japplikaw għal passaport. Working class normali minn m'għandux xogħol u qed jieħu ritratt ħajjilbes l-ilbies li għandu. Ma kienux il-biss ta' ċerta valur whatever. Mbagħad għandek inti il-klassi l-oħra, klassi li huma well off, illi ħafna minnhom tarhom bil-pożi, pożati, fuq poltruni, probabbli ħafna minnhom ħadhom jew fi studio stess ġifieri. Ta' min jinnota kif differenza llum fil-mod li kien jinħareġ passaport tal-familja sħiħa li kienet se ssifer jew temigra. Dak iż-żmien ħatara familji sħaħ. Ħafna drabi dal-familji sħaħ jew ħajsifru għal xogħol li qed naraw ġifieri, ħajsifru ħajmorru jemigraw biex jisibu xogħol u hekk qed tara inti ritratt wieħed ta' familja sħiħa. Bħalissa l-Arkivju Nazzjonali jinsab fi proċess li jniżżel dawn l-applikazzjonijiet wieħed f'kollezzjoni online li hija miftuħa għal pubbliku fuq is-sit Ewropew Archives Portal Europe. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.